Tal-biża. Meta tgħid tal-biża ġifieri. Bej ħajja u bej mowt. Hekk kienet deskritta s-sitwazzjoni preżenti fil-Libja minn uħud mill-Maltin li l-erba' filgħaxija waslu lura Malta. B'kollox kienu 55 il-Maltin li wieġbu għas-sejħa tal-awtoritajiet Maltin u ġew lura pajjiżna fuq it-titjiriet tal-Medavja organizzati u mħallsin mill-Gvern. Staqsejna lil uħud minn dawk li ħadu l-opportunità biex jiġu lura Malta għaliex damu daqshekk jaħsbuha. Ifhimni ilwa d-dmir tagħna skont il-pożizzjoni tiegħek. Pożizzjoni tiegħi hija General Manager, allura qed nivakwa n-nies qabel ma noħroġ jien. Fil-bidu jiena hemm dari u hemm kollox għandi hemm. Issa bdejt naħseb dan l-aħħar ġimgħa bdew bagħtu tfal ħafna minħabba d-dawl isħana u bdejt nibżgħu kolli jonqos l-ikel naqsu l-affarijiet l-oħra u qed nieħu l-aħħar ċans u nitlaq u nara. Minkejja il-Crisis Center fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin għamel kuntatt ma' kull ċittadin Malti fil-Libja, madwar 40 Malti u Maltija għażlu li ma jiġux lura. Il-Maltin li waslu lura pajjiżna kellhom kliem ta' tifħir għall-isforzi tal-Gvern Malti. Kienu importanti ħafna, il-Gvern mexxa tajjeb u ġejna fil-waqt li xtaqna niġu fimni. I'm sure it was very helpful because it was hard for me to find a flight, coming back. But my boss is a Maltese. He found this flight for me. He called the Maltese government to schedule for me here. Tajtu opportunità mill-Gvern Malti biex anke mid-deżerti ġew. Nixtieq nirringrazzjah. Għax kieku ma biex din it-titjira mhux jaqgħu. Jiena fatti ma stajjina wieħed mill ma stax nivvjaġġa għax it-triq ma kienx sejf, anzi jiena nixtieq nirringrazzja lill-Prim Ministru u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin li tagħna din l-opportunità li għamlilna din it-titjira u stajna niġu magħha. Għax jiena kelli niġi b'żewġ securities miegħi. Il-Gvern Malti ħabbar li se jkun qed iżomm kuntatt mal-Maltin kollha li baqgħu il-Libja. Qal ukoll li l-Ambaxxatur Malti għal-Libja Emanuel Galja ser jibqa' jirrappreżenta lil pajjiżna fi Tripli. Minkejja dan mis-7 ta' Awwissu l-Ambaxxata Maltija fi Tripli mhux se tkun tista' tagħti iktar assistenza konsolari. Għaldaqstant il-Maltin li għadhom il-Libja u li ser ikollhom bżonn assistenza konsolari jew għajnuna biex jivvjaġġaw ser ikunu jistgħu jagħmlu użu mill-Crisis Center fil-Ministeru għall-Affarijiet Barranin.